Hi, jien Mattejus minn New Better Life u qabel xejn xtaqt nistaqsik ftit mistoqsijiet. Ku kelli nfaqqas subajja u nibdillek żewġ affarijiet minn saħħtek, minn ġismek, mill-mod kif inti tħossok li ma jkunu. Tgħidli naħseb kieku jkolli żaq iktar ċatta, nkun iktar ittonjata, nkun iktar konfidenti, kolli iktar enerġija. U forsi ġieli provajt exercises qabel imma dejjem tħossok illi inti ma wasalx. U tgħid ma ħadd ieħor kif jasal u jien għalih. U nista' nifhem għax dawn l-affarijiet jgħaddi minnhom f'xi ħaġa jew f'oħra kulħadd matul ħajtu. Ku kelli ngħidlek illi ikollok lili u jkollok il-coaches tagħna by your side illi ħajjejnuk biex din il-ħaġa fl-aħħar finalment issir. U kelli ngħidlek ukoll illi biħsibna illi jekk inti rnexxielek tasal nagħtuk il-flus lura. Kif tħossok? Taħseb li tipprova tagħmilha? Taħseb li timpika miegħek innifsek biex tasal? U tgħiduli ma żomm naqra xi ġifieri ħatgħiduni nasal u mbagħad ningħata l-flus lura di tinstema' too good to be true. Fil-fatt, jiena u intom, aħna tnej konsumaturi, illum il-ġurnata nitlu fuq l-internet, ngħidu x'qalet dik, x'qalet l-oħra, il-parir tal-ieħor, fuq jekk prodott jew servizz u xtajb għalina jew le. U aħna l-istess eżatt ħanamlu, illi għax aħna nafu illi nistgħu ngħinukom, nafu wkoll il-riżultati tagħkom jista' jkunu verament tajbin u bis-saħħa tagħkom jiġu aktar nies illi jieħdu s-servizz minn għandna biex aħna ngħinu lilhom ukoll. Allura, x'se nagħmlu? Aħna bażikament kif qed ngħidilkom peress li aħna konsumaturi wkoll. Nixtiequ literalment nixtru minn għandkom ir-riklami tagħkom. Mela jekk pereżempju intom tiġu aċċettati f'din li aħna qed insejħula is-6 week challenge illi għal aktar dettalji tistgħu titlu fuq www.6weekchallengemolta.com fejn anke ħataraw kummenti fil-fatt u ritratti tan nisa illi bħalkom qabel u anke rġielta illi bħalkom qabel għamlu din it-tip ta' bidla. Ħalli intom taraw ukoll kif tistgħu tkunu parti mill-istorja jekk nistgħu ngħidula hekk, f'liema sens. Għax bis-saħħa tagħkom, bis-saħħa tar-ritratti u tal-istejjer tagħkom, nistgħu inkomplu ngħinu aktar nies biex huma wkoll jibdew jinbidlu u jaslu għat-targets tagħkom. Kull ma ħanamlu ħajkun dan, illi biex aħna naraw jekk il-programm joġġ għalikom u intom toddux għall-programm, ħanamlu isa forma ta' interview fejn ħaniltaqgħu dik li aħna nsejħula group consultation fejn waqta ħanaraw jekk intom ibbażat fuq numru ta' mistoqsijiet illi ħansaqsukom jekk il-programm mhux tajjeb għalikom. Naturalment intom ħataraw ukoll jekk tixtiequx tipparteċipaw fil-programm, però jekk ħadd intażlu, iva aħna ħankunu hemm biex inkunu ċerti illi intom taslu wkoll għalfejn. Għax jaqbel lilkom u jaqbel lilna, fil-ma sens. Illi intom ħadkunu ħadtu riżultati f'ġisimkom u l-mod kif tħossukom, u aħna ħankunu ħadna minn għandkom dawk ir-ritratti ta' kif bdejtu u ta' kemm għamiltu progress u l-istejjer tagħkom ħalli nerġa' ngħid permezz tagħkom inkomplu ngħinu u nħajru aktar nies biex jinbidlu. Din il-group consultation ħatiħu fil-fatt 75 minutes, 75 minuta, m'għandkom xejn titilfu. Jekk ħatiġu u ħanaraw dar programmu joġġ għalikom, nista' nassigurakom illi xorta ħadkunu ħadtu pjaċir waqt din il-consultation u xorta ħatieħdu ħafna magħkom informazzjoni d-dar biex tgħinkom tibdew fuq il-bidla tagħkom anke jekk ma jkunx magħna, imma forsi tagħmluha waħedkom jew x'imkien ieħor. Mela għal iktar dettalji ħatitlu fuq www.6weekchallengemolta.com u ħaniltaqgħu jekk il-bambin rid m'għandhomux. Jiena Mattejus fisem it-tim tagħna ta' A New Better Life nittama niltaqa' magħkom dalwaqt.